L-Arċipriet tal-Belt Valletta David Cilja akkuża lis-Sindku tal-Belt u lil wieħed mill-kunsilliera lokali li xedu b'mod fals billi gidbu dwaru. Din il-kwistjoni tikkonċerna tender arrestaw tal-Knisja ta' San Pawl fil-Belt Valletta. Cilja kien allega li xi membri tal-Kunsill tal-Belt Valletta gidbu taħt ġurament f'seduta tal-Public Contracts Review Board dwar l-istess offerta. U akkuża wkoll is-Segretarju Eżekuttiv tal-Kunsill Lokali Gabriella Ġus li amministrat it-tender għax-xogħlijiet ta' rinnovazzjoni hekk kif il-familja tagħha li huma s-sidien ta' Ġus Stoneworks Limited rebħu tender ta' €164,000. Fitri uffiċjali nbagħtu lis-Sindku Olaf Mikej u lill-Kunsillier Raymond Azzopardi. L-Arċipried akkużahom li gidbu dwaru u li dan influwenza d-deċiżjoni tal-PRCB. U żammhom responsabbli għal dak li qalu fil-waqt li tagħhom 3 ijiem biex jiddikjaraw pubblikament dak li qalu li l-PRCB kien fals u biex jibgħatu d-dikjarazzjoni tagħhom lill-PRCB. Dan seħħ wara li l-ġimgħa l-oħra l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista tal-Belt Valletta ħarġu minn laqgħa urġenti wara li l-Kunsillier Laburista Alfred Zammit allega każ ta' konflitt interess li kien jinvolvi tender għar-restawr tal-Knisja ta' San Pawl tal-Belt. Il-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista sostnew li l-allegazzjonijiet kienu serji u li m'għandhomx jiġu injorati.